Tanti li d-riflessjoni ħbib għaliex kuntanti seġruna fil-Knisja li rridu nagħmlu ħafna ġid fil-Knisja u permess tal-Knisja, però huwa vojt mir-relazzjoni tagħna vera mal-Mulej Ġesu. U nispiċċaw nagħmluh sempliċement biex nagħmlu l-ġid għax nieħdu pjaċir nagħmlu t-tajjeb. M'hemm xejn ħażin milli nagħmlu t-tajjeb, m'hemm xejn ħażin milli nagħmlu l-ġid, però l-tajjeb u l-ġid li rrid joħroġ eżistijej fil-Ministeru ta' Evanġelizzazzjoni tagħna bħala Nsara irid joħroġ mill-esperjenza tagħna tal-Mulej Ġesu fuq għal-Mulej irid jibni sabiex aħna nkunu nistgħu nkunu tassew strumenti fidejh ta' evanġelizzazzjoni. Iju ndur stili Omna Marija. Għaliex Marija tassew għadha taqdi l-funzjoni tagħha li tevanġelizza fil-Knisja kif jallimna l-Konċilju Vatikan it-tieni hija għadha jimpurta minna bħala wlieda matul l-istorja kollha tal-Knisja. U Marija bid-diversi interventi tagħha matul l-istorja, ma speċjali bid-delitt tagħha. Marija dejjem tiġbdilna l-attenzjoni fuq iċ-ċentralità tal-persuna ta' Bina Ġesu u mo speċjali fl-Ewkaristija mqazza. Għal di raġuni pereżempju fid-delitt tagħha ġewwa Fatima, propju qabel ma bdew id-delitt tal-Madonna, l-Anġlu kien qarben li tliet tfal bil-ġisem u bid-dem tal-Mulej biex juri li iċ-ċentralità ta' dak li ħatamel Marija huwa Bina Ġesu fl-Ewkaristija mqazza. Il-Marija żistijaj nitolbuha sabiex l-esperjenza tagħha tal-Mulej Ġesu tkun tista' taqsama magħna. Ħalli aħna kull niltaqgħu ma' Ġesu ħaj permezz tagħha. U dan hija tagħmlu magħna mod speċjali bir-Rużarju Mqaddes. Ir-Rużarju aktar milli narawh xi talba li qed nagħmlu lill-Madonna, imma huwa talba li qed nagħmlu lil Kristu ma' Marija u tfiha tinħallu lill-Madonna taqsam magħna l-esperjenza tagħha tal-Mulej Ġesu fid-diversi ċirkustanzi li hija qasmet miegħu fil-ħajja tiegħu fuq dil-art u fil-glorja tagħha fil-ġenna. Għalhekk eżistijej indur lejn Omna Marija u nitolbuha din il-grazzja partikolari x'l-Madonna fid-dar nitolbuha ħafna grazzi, grazzi ta' fejqan, grazzi materjali u m'hemm xejn ħażin ihom li tisma' l-karba ta' wlieda, però ejjew nitolbuha l-ikbar grazzja li nagħmlu esperjenza ħajja ta' Ġesu, li niskopru tas-sew minnu Ġesu fil-ħajja tagħna, li nkunu qrib in-nies tal-lum, inħossu magħhom, inbagħtu magħhom, inġarbu magħhom, ħalli nagħtu tweġiba tagħna li tkun waħda kredibbli u rilevanti għal żminijietna. Marija qasmet ix-xorti tan-nies kif kienu f'Nażaret, kif kienu f'Betlem u f'dawk iċ-ċirkustanzi li hija għexet f'ta' kuljum waslet il-Kristu u tagħtu d-dinja ta' żminijietna. Jalla aħna wkoll nagħmlu din l-esperjenza ħalli nwasslu l-Ġesu il-bniedem tal-lum u jekk nagħmlu dan il-Mulej tina slim.